Marsa Xlokk Heritage Malta u l-Awtorità Maltija għat-Turiżmu irrestawraw waħda mill-aħħar firilli li għadhom jeżistu f'Malta li se tintuża għal skopijiet edukattivi, turistiċi u ta' riċerka. Dan il-proġett sar permezz tal-użu ta' tekniki u materjali tradizzjonali u fix-xitwa li ġejja se tkun esebita max-xatt ta' Marsa Xlokk b'workshops biex isaħħu s-sena tal-bini tad-dajjes tradizzjonali. Il-Ministru għat-Turiżmu Joe Etienne Abela qal li dan il-proġett ta' restawr fuq il-firilla huwa eżempju ċar ta' investiment fuq il-patrimonju Malti u kif it-turiżmu jista' jkun forza pożittiva biex pajjiżna jkompli jitratta turiżmu ta' kwalità. Il-Ministru responsabbli mill-arti Melkin Pola Ġużgalja qal il-wirt marittimu tagħna huwa xhieda tas-sena tal-ħila u tal-mod ta' ħajja li sawru lil poplu Malti tul is-sekli. Il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Carlo Mikallef sostna li l-awtorità hija impenjata li tipproteġi u tippromovi l-assi kulturali ta' pajjiżna. Il-Kap Eżekuttiv ta' Heritage Malta Noel Zammit sostna l-rwol importanti tal-baħar fl-identità ta' pajjiżna. Rajna Bela minn Marsa Xlokk Heritage spjega li dan il-proġett huwa l-ewwel wieħed tax-xorta tiegħu. Il-proġett kien l-ewwel case study fejn dajsa bħal din li kienet abbandonata salvajnija u bħal għandu jkun beħsiebna nibdew proċess biex ikun hemm ħafna iżjed dajsa jiġu salvati bħala.